Fil-ġimgħat li għaddew tkellimna ħafna dwar il-baħar, tkellimna ħafna dwar il-plastik li jintuża darba biss, kif ukoll dwar l-impatt tal-plastik li jintuża darba biss fuq il-baħar. Dwar kemm hemm bżonn li nbidlu drawwiet tagħna. Jekk tirrifletti ftit u taħseb tirrealizza kemm qegħdin nikkonsmaw plastik f'kull sitwazzjoni tal-ħajja. It was a teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre. Ara naqra, ma minn qed nerġgħu niltaqgħu. Isa x'naqra ta' kappella għandek illum? Ivan kien nuċċali sabiħ. Jaqgħu, sejra xi dawra bid-dgħajsa jew? Ħaniġu miegħek. U ejja, ħaniġu miegħek. U ejja, noqogħdu kwieti. U ejja, orrajt ejja ġejjin miegħek. Hawnhekk jidher qisu kollox les biex titlaq, qabel ma nitilqu għandi ftit domandi għalik biex nara kemm tiftakar dak li tkellimna fuqu fil-passat. L-ewwel mistoqsija, kemm il sena jdumu l-loqom tas-sigaretti biex jaqbdu jinqerdu? Ekku, 15 il sena. Il-loqom tas-sigaretti jridu minn tal-inqas 15 il sena biex jinqerdu mill-ambjent ta' madwarna. Twal madwar żewġ ċentimetri u nofs, il-loqom tas-sigaretti huma waħda mill-ikbar problemi fl-ibħra u l-bajjiet tagħna. It-tieni mistoqsija, fliex kun tal-plastik, kemm il sena għandu bżonn biex jinqeret mill-baħar? Għandek żball, fliex kun tal-plastik għandu bżonn madwar 450 sena biex jaqbad jiddekomponi. Jekk nikkalkulaw bil-maqlub, u morru lur 450 sena, f'Malta kien hawn il-kavalleri. Kieku l-kavalleri kellhom il-plastik, illum għadna nbagħtu l-konsegwenzi tagħhom. It-tielet mistoqsija. Kemm il-tunnellata ta' plastik jispiċċaw fil-baħar ta' kull sena? Erġajt għandek żball. Fil-baħar ġiel intremew sa madwar 13 miljun tunnellata ta' plastik f'sena waħda biss. Huwa stmat li tul iż-żminijiet akkumulaw il fuq minn 150 tunnellata ta' plastik fl-ibħra tagħna. Il-problema tal-plastik fil-baħar tanti kbira li fl-Oċean Paċifiku hemm ruqa plastik li tissejjaħ The Great Pacific Garbage Patch. Ruqa kbira 1.6 miljun kilometru kwadru. Ruqa ta' plastik akkumulata mid-dinja kollha ikbar minn Franza, Spanja u l-Ġermanja f'daqqa. Ruqa plastik kbira kważi 8,000 darba daqs ta' Malta. Inkwetanti hux, però int tista' tagħmel id-differenza billi tbiddel id-drawwiet tiegħek. Anke jekk sejra bid-dgħajsa. Eżempju, qallil ma tax-xorb, ġor miegħek fl-ixkun tal-metall, dan jista' jerġa' jintela. B'hekk ma tkunx qiegħda tikkonsma fl-ixkun tal-plastik kull darba li toħroġ. Evita kkosta kollox it-tazzi u pożati tal-plastik li jintużaw darba biss. Għallikel, uża kontenituri li jistgħu jerġgħu jintużaw. Tużax basktijiet u boros tal-plastik. Uża basktijiet taċ-ċarruta għax dawn ma jintużawx darba biss u m'hemmx riskju li jispiċċaw fil-baħar bir-rieħ. Jekk għandek il-vizzju tat-tipjib, qatt tiddisponi mill-loqom tas-sigaretti fil-baħar. Kun ċert li żommhom u tarmihom kif suppost, jew isqa' ħjar aqta' l-vizzju. Jien nista' pożittiv li intom bħal dik is-senjura tiġa bdejtu tbidlu id-drawwiet tagħkom, fadlinna x'nagħmlu, però ejja nkunu kburin li tiġa bdejna nagħmlu d-differenza.